Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li fil-laqgħa tal-Kabinett ta' tlieta filgħodu ġie approvat dokument importanti li jfassal il-viżjoni għal Għawdex għal 10 snin li ġejjin. Kif spjega l-Prim Ministru, dokument bl-isem ta' Gozo Regional Development Strategy iħares lejn Għawdex bħala gżira ta' villaġġi bl-identità u l-karatteristiċi partikolari tagħhom. Filmat ippubblikat fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook, Dr. Abela qal li dan id-dokument tfassal flimkien mal-għaqdiet, l-stakeholders u s-soċjetà u kompla li l-Kabinett iddiskuta l-ġejjieni ta' Għawdex biex jibqa' jattira xogħol ta' kwalità għall-Lawċin u fejn ikun hemm ħarsien tal-pajsaġġ u iktar spazji miftuħin. Dan minbarra li Għawdex tkun gżira ta' opportunitajiet u jiġu konsolidati s-suċċessi miksuba sal-lum il-ġurnata. F'dal-aħħar snin Għawdex għamel żviluppi kbar il-qudiem. Issa irridu nkomplu nibnu nikkonsolidaw fuq dawk l-iżviluppi importanti. Għawdex li jkollu aktar spazji miftuħa, Għawdex fejn nibżgħu għall-pajsaġġ, Għawdex li jkollu konnettività b'saħħitha, Għawdex bħala gżira ta' opportunitajiet. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar ukoll deċiżjoni oħra importanti meħuda fil-Kabinett, dik mistennija dwar il-bajja pittoreska ta' Hondo ir-Rumien. Innota kif il-Kabinett approva dokument li se jkun miftuħa l-konsultazzjoni pubblika dwar dan is-sit, bilan li jibqa' mhux mittifes jew inkella meddet minn xi żvilupp kif kien il-każ għal dawn l-aħħar 22 sena. Fil-ġimgħat li għaddew il-Prim Ministru kien diġà rimarka dwar l-implementazzjoni ta' miżura numru 319 fil-manifest Malta flimkien biex Hondo jibqa' ħieles minn kull żvilupp. Dan permezz ta' bidliet fil-liġijiet tal-ippjanar biex il-Gvern ireġġa' lura deċiżjoni li kien Gvern nazzjonalista fl-2006 li fil-bajja ta' Hondo seta' jsir żvilupp għal skop turistiku u marittimu. Dan kien seħħ wara li 4 snin qabel l-istess Gvern nazzjonalista kien tal-art ta' Hondo lil privat. Fil-Kabinett ta' dalgħodu wkoll approvajna t-tieni dokument importanti għal Għawdex, dak id-dokument li issa se joħroġ għal konsultazzjoni pubblika illi se jkun qed jara bidla fil-pjan lokali biex niżguraw illi Hondo jibqa' mhux mittiefes bi żvilupp. Għandna deċiżjoni ċara li ttieħdet illi ma rridux illi jkun hemm ebda forma ta' żvilupp f'Hondo u għalhekk nistieden illi l-pubbliku jagħmel is-sottomissjonijiet tiegħu biex nibqgħu niżguraw illi dan is-sit jibqa' mhux mittiefes bi żvilupp.